immaġina ftit. L-ewwel Gran Mastru juża palazz f'Belt ġdida bħala d-dar u l-uffiċċju tiegħu. Il-post fejn jaħdem u jistrieħ u jieħu d-deċiżjonijiet li minnhom tissokta tissawwar il-ġrajja ta' ġensna. U issa kompli stajjel, il-paġġi għaddejjin b'ħidmiethom, il-qaddejja jbaħbħu l-art taċ-ċangatura. Irwejjaħ ta' ikel bnin itektek fil-kċina. Ixwabru l-korazzi għall-est fl-armerija, iż-żar tal-larin ċifewwaħ fil-ġnejna. Għasafar ta' kullewn jannu l-bidu ta' jum ġdid fl-uċċeljera. Fi kliem ieħor, il-bidu ta' vjaġġ li ra twelid ta' dan iċ-ċentru tal-poter u lin-Nazzjon Malti jifforma u jitrabba, jissielet u jissaħħaħ, jitgħallem u jiġġedded. Vjaġġ li s'issa terra għal 450 sena, li matulhom il-Gran Mastri nbidlu fi gvernaturi u mbagħad fi presidenti. Vjaġġ li jibqa' sejjer sakemm tibqa' tħabbad il-qalb ta' dal-poplu. Min ftit żmien ilu l-hawn, il-bib kbir tal-palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta beda jinżammalu għall-viżitaturi. Minnu bdew jidħlu minn flok ħaddiema munija b'kull tip ta' sena. U l-ħsejjes fis-swali nbidlu mill-lata turisti jitħattu b'kull lingwa, għat-tektik u żarżir ta' għodod differenti, u d-diskors eċitat tal-konservaturi u l-kuraturi mal-kxif ta' saffi qodma ta' zeba fuq il-ħitan. Hekk twielet l-aktar proġett ambizzjuż li qad daħlet għalih s'issa Heritage Malta, mejjuna minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-proġett tar-restawr tal-palazz tal-Gran Mastru. Li meta jitlesta se jagħti lill-viżitatur esperjenza tal-palazz differenti għal kollox minn dik ta' dari. Fost l-ewwel xogħlijiet li bdew jitwettqu f'dan il-proġett kien hemm ir-restawr tal-kurituri tal-Pjano Nobile. Min jaf kemm rajna ritratti u filmati ta' dawn il-kurituri massin minn stakkament kavalliri, hekk kif il-Ministru tal-Finanzi jimxi b'bagalja fidu fi triqtu lejn dik li kienet il-Kamra tad-Deputati biex jaqra d-diskors tal-budget. Jew hekk kif il-President ta' Malta jilqa lill-ogħla dinjitarji minn barra l-pajjiż. Iżda forsi qatt ma flejna bir-reqqa l-ġmiel tal-pitturi tas-suffetti li ħallilna b'wirt l-artist Nicolò Nazzoni, jew l-art tal-irħam interzjat, denja tal-isbaħ katedral. Gran Mastru Ramon Perellos xtaq illi jibda id-dekorazzjonijiet f'dawn il-kuruturi. Imma sfortunatament da ma laħaqx ra il-proġett tiegħu mitmum. Jitla Gran Mastru ieħor u dana Zonda Dari Taljan kompla dan il-proġett imma wkoll miet f'qasir iż-żmien wara sentejn. Jitla warajh il-Portugiż il-famuż Manuel de Villena u jidher li kien ħafna villena li fi żmienu ta' spinta biex dan ix-xogħol jitkompla. Imma x'ġara villena għalaq fi żmienu dawn l-arkati, għamlu t-twieqi u b'hekk l-ambjent ġi ġewwa. U bdiet id-dekorazzjoni. Rridu ngħidu wkoll li fuq in-naħa tax-xellug tiegħi in-naħa tal-kmamar żdiedu l-kontrapilastri. Nicolò Nazzoni beda bl-iskema, ipitter. U pitter kemm fuq il-ħitan u kemm fuq tila stirata biex jagħmel is-suffitt kif għandna narawh sal-lum. Hemm xi biċċiet żgħar nieqsa, rridu nsemmu li fil-gwerra kien tneħħa u nistgħu ngħidu li fis-snin 80 ġie restawrat kemm jista' jkun it-tlet kuruturi u twaħlu. Tal-uċċeljera imma qatt ma twaħħal, baqa' dejjem fl-imħażen dak li kien qabel il-Museums Department u llum Heritage Malta. F'kelma waħda għal madwar 80 sena ħadd ma raħ imwaħħal f'postu. U ġara li dan Nazzoni biex immorru fil-bidu l-oriġini ta' dawn il-pitturi ma kienx bniedem ħanajdulu hekk qabdu sabu artist. Kellu diġa fama, speċjalment Ruma, kien jispeċjalizza f'dak li ngħidulu sottonsu, kien maestro kbir tiegħu. Inti jekk tħares il-fuq taħseb li hemm ħafna arkitettura, koppli, arkati, drap, nies mixjin law jew anġli u f'ġetti figurattivi u bukketti tal-fjuri li timmaġna anka turġin tilgħin tajt fejn sejrin dawn.
l-art kienet sempliċement ċangatura u din damet ek ġiet dokumentata wkoll f'sensiela ta' watercolors minn Brockdorf għall-ħabta tal-1828 fejn naraw dawn il-kuruturi bit-ċangatura bħal kmamar oħrajn ġewwa l-palazz. U dan ġara illi fl-1862 kien ġi ir-re futur il-Prinċep ta' Wales, il-futur re Dwardu s-Seba, illi fost ix-xogħlijiet li kienu għamlu kienu ksew il-kuruturi bl-irħam. Kienu qabdu kumpanija Maltija, id-ditta Darmanin, u dawna s-sottomew pjanti, dizinni, inkluż l-armija l-ardiċi li qed naraw mal-art ta' ċertu grammastri, imma wkoll l-arma antika ta' Malta mingħajr il-George Cross, kif ukoll l-istemmarja l-Ingliża. L-ewwel pass fir-restawr tal-kurituri kien id-dokumentazzjoni bit-3D laser scanning tal-kundizzjoni attwali tagħhom. B'din l-analiżi dettaljata se qed tinħoloq mappa tad-deterjorament ta' elementi varji. Mbagħad setgħu jitneħħew minn postom il-lunetti u s-suffetti. Per il progetto del Palazzo del Gran Maestro sono state realizzate circa 1 migliaio di scansioni tridimensionali per poter mappare nel profondo dettaglio le geometrie 3D. Inoltre, per poter rappresentare tutto il degrado e gli ammaloramenti sulle geometrie, sulle travi, sui soffitti e sulle pareti, si è proceduto anche alla ricostruzione di modelli fotogrammetrici tridimensionali non convenzionali. Tutte le operazioni di rilievo sono state eseguite mediante l'impiego di 3 piedi telescopici che hanno permesso di raggiungere e avvicinarsi a poca distanza dagli oggetti senza l'utilizzo di impalcature e ponteggi. I modelli tridimensionali sono gestibili mediante un software in cloud che Heritage Malta ha commissionato e che permette appunto di mappare il degrado nelle 3 dimensioni con dispositivi mobile tipo tablet o cellulari smartphone direttamente in cantiere. Tutte queste attività hanno lo scopo di mappare nel tempo tutte le operazioni che vengono fatte a seconda anche le scoperte durante le fasi di lavoro del cantiere. Kull proġett ta' restaw jinħtieġ bosta sorsi ta' informazzjoni biex wieħed ikun jista' jasal għall-aħjar intervent possibbli. Dan jinkludi riċerka storika fil-fond biex ikunu mifhuma l-iżviluppi li seħħew tul is-sekli. Iżda l-akbar sors ta' tarif huwa l-bini stess. Hija t-tila li mess l-artist huma l-ħitan infushom. Dawn huma x-xhieda tanġibbli tal-ġrajja tal-palazz mal-milja ta' żmien. Dawn il-pitturi tneħħew mill-post matul it-Tieni Gwerra Dinjija biex jiġu protetti mill-ħbit tal-għadu. Irrid ngħid li dak iż-żmien il-pitturi ma tantx kienu f'kundizzjoni tajba mir-ritratti li aħna għandna. Reġgħu telgħu fil-post hemm aktar minn 35 sena wara, jiġifieri 1970-80. U dak iż-żmien ukoll kien hemm ġa problema ta' kif dawn il-pitturi fuq it-tila kienu se jerġgħu jitwaħħlu fil-post. Infatti dak iż-żmien il-pitturi twaħlu fuq panewijiet tal-injam, imma bejn il-kanvas u il-panew tal-injam kien hemm dak li nsejħulu intermediate layer mamul mill-polistirene, aħna nafuh bħala l-ġablow, biex ovvjament il-pittura tkun tista' tiġi imneħħija minn fuq il-panew tal-injam, dak li ngħidu l-reversibility, jekk ikun hemm il-ħtieġa ta' interventi futuri. U fil-fatt Eksar, l-interventi li saru illum bdew billi ġiet imneħħija dik is-sistema li kienet applikata fis-snin 70-80 biex intużaw materjali li huma aktar conservation friendly u li huma aktar stabbli biex tinżamm il-pittura fl-aħjar mod possibbli. L-irrid ngħid ukoll li f'dan il-proġett ħad naħsib ukoll nagħmlu diversi tasselli ma' diversi ħitan ta' dan il-palazz għaliex aħna nafu li hemm ammont dekorazzjonijiet taħt iż-żeba preżenti. Ħafna miswali, ħafna mill-ħitan ġew miżbuha matul iż-żminijiet u allura ħafna dekorazzjonijiet li saru l-aktar fi żmien l-Ingliżi daw tneħħew. U allura aħna qed nagħmlu tasselli biex aħna ikonna biex ngħidu hekk feedback ta' x'għandna fuq il-ħitan biex hekk inkun nistgħu mbagħad nintervjenu fuqhom u niskopru dawn id-diżinni sbieħ li ġew moħbija matul iż-żminijiet. Wara l-intrama scaffolding fil-kurituri kollha kien imiss li jitneħħew il-lunetti u jibda jiżżarma s-suffett.
Kif jiġri spiss f'kull proġett ta' restawr, nibtu wkoll is-sorpriżi, uħud sbieħ oħrajn inqas. Is-saqaf li kien mgħotti bis-suffett imbena wara t-tieni gwerra dinjija u kien jikkonsisti fit-trafi tal-ħadid bil-konkos bejniethom. Meta s-suffett iż-żarma u s-saqaf inkixef, instab li dan kien fi stat ħażin ħafna. F'bosta postijiet kien diġà beda jfaqqa biċ-ċans li saħansit trajaqa. Kull problema iżda toħloq opportunitajiet ġodda. B'xorti tajba nstabet parti żgħira mis-saqaf oriġinali u Heritage Malta ħadet id-deċiżjoni li s-saqaf jinbidel u jinbena skont kif kien oriġinarjament. Bit-trafi u x-xorok. It-tibdi tas-saqaf fil-kuluturi tal-Pjona Nobile li kien tal-konkos u travi tal-ħadid kienet sfida kbira lina. Dan għaliex l-ewwel nett kien tiġa tisir ix-xogħol tar-restaw fil-kuluturi. It-tieni nett ma ridniex l-element tal-ilma li jidħol ġewwa jxarab dawn il-ħitan u anka l-problema oħra li kienna li rridna niffaċċjaw kienet kif ħankissru dal-konkos. Ma ridniex noħolqu vibrazzjoni żejda fuq il-ħitan li mbagħad ir-restaw ta' fuq dal-ħitan jispiċċa jaqa'. L-ewwel ħaġa li kellu jagħmel il-kuntrattur infatti kien li jibni tinda. Dit-tinda kienet apposta biex ma jidħolx il-maġol l-kuluturi. Ukoll il-kuntrattur ma setax ikisser is-saqaf kollu f'daqqa, issa kellu jkisser biċċa biċċa u jalaqa' mill-ewwel bis-saqaf il-ġdid. B'hekk eliminajna r-riskji iktar milli jidħol ilma ġewwa. Xi ħaġa oħra li l-kuntrattur kellu jagħmel hija li ma setax juża għodod kbar biex ikisser is-saqaf, kellu juża għodod manwali. B'hekk naqasna wkoll il-vibrazzjoni fuq il-ħitan. Fortunatament aħna naqilgħu is-suffitt sibna travi tal-linja mhux xrik antiki. B'hekk iddeċidejna flimkien mat-tim biex imorru għat-travi tal-linja mhux xrik. Sa dan it-tant ix-xogħol ta' restawr telaq fuq diversi fronti. Il-lunetti fuq it-tila ittieħdu f'laboratorju fejn saru l-interventi meħtieġa fuqhom. Fl-istess waqt, twaqqaf laboratorju temporanju fil-palazz stess biex beda x-xogħol fuq il-pittura tas-saqaf. L-irħan beda jiġi konsolidat u restawrat. Il-ħitan min-naħa l-oħra offrew vjaġġ ta' skoperta. Meta tiftakar li l-ħitan ta' djarna niżbawhom kull ftit snin, tista' tobsor kemm il-passata żeba ingħatat li l-ħitan tal-palazz tal-Gran Mastru f'450 sena. Il-lewn inbidel bosta drabi skont il-moda jew l-esiġenza. Għalhekk wara li l-iskaletti f'xi postijiet kixfu xejn inqas minn 16-il saf ta' żeba, bdiet diskussjoni fit-tim multidisċiplinarju biex jiġi deċiż li ma' livell ta' żeba kellu jinkixef. Dan sar fil-qafas tal-prinċipji universali tar-restawr kif stabbilit mill-UNESCO biex ma tintilef l-ebda biċċa informazzjoni mill-istorja tal-binja. Dan ifisser li meta jinkixef xi livell ta' żeba jew pittura moħbija, il-proċess jiġi dokumentat breqqa kbira. F'dawn is-sentej, ir-restawr, it-tip ta' xogħol li għamilna fuq ir-restawr kien bażikament li jibda mid-dokumentazzjoni. F'dan il-proċess li huwa importanti ħafna li qabel ma nibdew biċċa xogħol, nistudjaw istat ta' conservation tal-ħitan jew tal-pitturi mamulin fuq il-ħajt. Wara li jisir dad-dokumentazzjoni aħna nibdew naħsbu fil-materjali li nistgħu nużaw anki fir-restawr. Xogħol fuq il-ħitan irrikjeda ħafna xogħol ta' tindif ġifiri li neħejna interventi ta' żminijiet oħra ta' qabel naddafna kollox mill-ħitan biex nerġgħu niskopru dak li kien l-iżjed oriġinali. U ngħid l-iżjed oriġinali għax din hija skema dekorattiva li saret fi żmien l-Ingliżi. Ġifiri taħtom sibna wkoll ċertu postijiet dekorazzjoni ta' qabel li naħsbu li kienu jirrisalu għal żmien tal-kavalliri. Dawk ġew iddokumentati, apparti mit-tindif kien hemm ħafna wkoll ta' consolidation fej kien hemm partijiet niqsin, dawk irġajna żbajnihom nirrepetu ovvjament stil u dekorazzjoni li kien hemm. Ir-retouching ukoll fuq il-lunetti sija fuq il-pilastri ġew irrestawrati b'mod u teknika ta' puntini biex il-persuna li qed jara jista' jara d-differenza bejn l-oriġinali u anki l-intervent tagħna. Warajja tistgħu taraw skoperta li għamilna matul dal-proġett li aħna noborxu l-ħitan
fuq da indunajna li kien hemm xi ħaġa differenti. Nikxfu dejjem ftit, rajna li taħt iż-żebgħa kien hemm din il-meraviglja li għandi warajja li huma l-armi eraldiċi tal-Grandmastru Cotoner li taħtu hemm bieb jew tieqa u fih flamingo. Ħaġa oħra li skoprejna f'dan il-kuratur huma sitt lunetti li kienu kellhom whitewash fuqhom. Iddeċidejna wkoll ma' Heritage Malta li nikxfuhom u naraw x'hemm taħthom. Minn hawn minn hemm qed nippruvaw nerġgħu nibnu l-iskema dekorattiva li kien hemm minn qabel. Tul dawn l-aħħar 200 sena l-art tal-irħam fil-kurituri imxew fuqa mijiet ta' eluf ta' nies. Ma setax jonqos li ma' żmien issir ħsara kbira, tant li ħafna mill-irħam beda jiċċaqla u sar ukoll perikolus f'xi postijiet. Barra minn hekk, fl-imoddi kienu saru diversi tiswijiet fejn intilef ħafna mill-materjal oriġinali u xi drabi nbidel ukoll it-tip tar-ħam użat. Għalhekk wara li sar mapping preċiż tal-kundizzjoni u t-tip ta' kull maduma, beda x-xogħol metikolus li l-madum jinqala waħda waħda. Saru t-tiswijiet meħtieġa fl-elementi oriġinali li kienu maqsumin jew kellhom xi partijiet neqsin, kif ukoll bdew jiġu manifatturati elementi tal-istess daqs biex jinbidel dak il-madum li ma kienx skont l-iskema oriġinali. Skoperta interessanti kienet tinvolvi rħam tal-lewn aħmar. F'dokumenti storiċi kien hemm ħiel li l-irħam aħmar kien jiġi prodott billi tissajjar il-ġebla tal-qawwi. Flimkien mal-kuntrattur beda proċess ta' esperimentazzjoni ħalli tiġi stabbilita temperatura li biha jrid jissajjar il-ġebel tal-qawwi biex il-lewn safrani tipiku tiegħu ikkanġi fl-aħmar skont it-tonalità li hemm fl-art tal-palazz. Ħafna paċenzja u dedikazzjoni, dan il-proċess kien suċċess u bħalissa l-irħam qed jerġa' jitqiegħed f'postu biex l-iskema oriġinali ta' materjali u l-win f'dan il-kuritur uniku tkun kompluta. L-intervent fuq is-suffett kien proċess kemmxejn twil u metikolus. Kopja tal-isken tas-saqaf ġiet stampata u mifruxa fl-art. Fuqha tqiegħdu t-tili oriġinali biex il-ħsarat u l-partijiet neqsin jiġu identifikati aħjar. Inħarġu wkoll it-tili li Heritage Malta kellha fir-riserva u li qatt ma twaħlu lura minn wara l-gwerra l-hawn, fosthom il-pittura li oriġinarjament kienet fl-uċċeljera. Ir-restaw tal-pitturi li huma fuq tila tas-saqaf kien magħmul minn diversi fażijiet, proċess huwa proċess twil ħafna u delikat. Fil-fatt l-ewwel ħaġa, l-ewwel proċess kien li nipproteġu iż-żebgħa minn quddiem, jiġifieri twaħlet karta tissejjaħ Japanese paper ħalli iż-żebgħa tkun protetta sakemm issa tlaħmu minn wara. Dawn il-pitturi fir-restaw preċedenti kienu mwaħlin fuq il-ġablu allura aħna kellna nitilqu minn hawnhekk li naqalgħu nirriversjaw dax-xogħol li sar ġifieri biex naqalgħu dal-ammont kbir ta' ġablu minn naħa ta' wara. Allura ridna sistema li tejna nkunu iktar preċiżi fix-xogħol u li tejna nħaffu il-proċess peress li għandek ammont kbir. Użajna sistema fejn permezz ta' filament l-elettriku jiġi skun dan ħajaqta naqtaw il-ġablow. Xorta jifdallek dik innaqra ġablow li mankulux nistgħu nagħmlu b'din is-sistema, hemmhekk imbagħad kellna ngħaddu bl-idejn naqra biex naqlaw dan il-ġablow ir-residjus tal-ġablow li jkun tfadal fuq wara tat-tila l-oriġinali. Imbagħad wara dan il-proċess kien imiss li nikkonsolidaw it-tila, issa ġifieri t-tila nsaħħuha, nikkonsolidawha u nikkonsolidaw ukoll iż-żebgħa minn quddiem. Proċess li jieħu fit-tul sabiex inti ikollok magħhom mistrieħ li iż-żebgħa issa mhux se tiċċaqla u t-tila stabbli. Imbagħad għaddejna għal proċess ta' tindif, jiġifieri nibdew innatfu il-pitturi mill-ħmiġ li jakkumula ma' żmien però iktar minn hekk mill-irtokk li kien għadda fil-passat. Il-fażi li kien imiss issa li nibdew il-proċess minn wara fuq it-tila. Ġifieri t-tila ġiet imsaħħa, kien hemm partijiet fejn kellek tiċrid, fejn kellek partijiet neqsin, dak li jissejjaħ l-inlejs u ġiet stabilizzata t-tila. Xi partijiet tas-suffett oriġinali kienu ntilfu għal dejjem.
Għalhekk dawn il-pannelli inħolqu mill-ġdid minn konservaturi ta' Heritage Malta. Dawn ġabru informazzjoni storika minn dokumenti u ritratti. Iżda użaw teknika ftit differenti biex tibqa' tingħaraf li mhix parti mis-suffett oriġinali mpitter min-nażoni. Issa kien fadal sfida oħra kif dan is-suffett jitwaħħal lura f'postu b'mod li l-konservaturi jkunu jistgħu jaqilgħuh u jagħmlulu manutenzjoni meta tinqala' l-ħtieġa. Is-sistema li użajna hija sistema ta' pannelli, huma pannelli lightweight ħafna magħmula mill-aluminium, kif ukoll mill-fiberglass u apposta biex ikunu ħfief ħafna u l-pitturi tagħna t-tila ħan waħluha fuq dawn il-pannelli. Il-parti tal-istruttura li għamilna fis-saqaf hija interessanti, hija xi ħaġa li hija custom-made propju litteralment, jiġifieri maħduma għal dal palazz, iddiżinjata għal dal palazz. Bażikament hija magħmula minn channels tal-aluminium li qegħdin bejn it-travi li jimbagħad fuqhom għandek plywood fejn inkunu nafu li ġejjin dawn il-clips. Il-panels ħajjaħlu b'sistema ta' clips huma clips apposta jagħtu din il-faċilità li inti tista' taqla il-panel u tarġa' ddaħħal il-panel f'postu, hemm sistema ta' safety wkoll, jiġifieri meta inti taqla l-clips għandek sistema ta' safety biex iżomm il-panel f'postu, mbagħad ikun jista' jinqala faċilment. Il-25 ta' Mejju 2021 kien jum storiku ieħor għall-Palazz tal-Gran Mastru. Issa beda jidher il-frott ta' dan ix-xogħol kollu. Is-suffett beda ġej lura u jitwaħħal f'postu. Il-ħitan żanżlu libsa ġdida bis-skema tal-win li toqrob lejn dak li nażoni kellu f'moħħu. L-irħam tal-art ikkonsolidat u restawrat bil-materjali oriġinali. Il-kavalliri skjerati għall-lest fis-skid biex meta jkun il-waqt jerġgħu jieħdu postom jassu l-kurituri. L-ewwel fażi tal-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Palazz ta' Gran Mastru ġo Albert Valletta hija konfinanzjata mill-Unjoni Ewropea għal-valur ta' 10 miljuni. Din il-fażi tinkludi esperjenza ġdida tal-viżitatur, l-armerija terġa' titla' f'posta hawnhekk f'dan l-ispazju fejn qabel kien okkupat mill-Parlament u wkoll kif rajna r-restawr tal-erba' kuruturi fil-Pjano Nobile. Din hija biss l-ewwel fażi minn dan il-proġett verament ambizzjuż li jumbat se tkun iffinanzjata mill-Gvern ċentrali għal valur addizzjonali ta' 18 miljon euro oħra. Minkejja l-kobor bla preċedent tiegħu, il-proġett tar-restawr tal-Palazz tal-Gran Mastru u biss ħolqa waħda minn katina ta' proġetti li qed twettaq Heritage Malta u jirrifletti bisħieħ l-għanijiet tal-Aġenzija Nazzjonali għall-Wirt Kulturali. Dan huwa il-proġett tal-Palazz tal-Gran Mastru. Dan huwa l-ikbar proġett ta' Heritage Malta. Dan kollu jinkwadra b'mod perfett fil-missjoni ta' Heritage Malta. Dik li hija l-aċċessibilità tal-wirt kulturali, dik li hija li nagħtu esperjenzi lil kull min jiġi jżurna. Kif ukoll preservazzjoni u konservazzjoni tal-patrimonju tagħna. Issa dan it-tant il-ħidma fil-palazz tissokta. Min sbieħ il-jum sanżul ix-xemx għexieren ta' ħaddiema d-dejjin fuq xogħolhom kuljum. Għax dan għadu biss il-bidu, tessera waħda mill-mużajki mlewwen li jsawwar dal-proġett majestuż tar-riġenerazzjoni tal-Palazz tal-Gran Mastru. Ukoll filgħaxija, hekk kif l-aħħar ħaddiem jerfa' mix-xogħol u jagħlaq il-bib warajh, il-palazz jorqod fin-nasa ħelwa ta' min jaf li hu pass seqreb lejn it-twettiq ta' ħolma li settih il-ħajja mill-ġdid biex igawdija bħal qatt qabel. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.